Il-kavallir Malti fl-Ordni ta' San Ġwan, Fra John Edward Chrétien, inħatar Gran Prior ta' Ruma. Fra John huwa wieħed miż-żewġ kavallieri reliġjużi Maltin u b'kollox madwar id-dinja hawn 37 kavallir reliġjuż. Tkellimna miegħu ftit wara l-inħatar f'dan l-irwol fir-residenza tiegħu fejn jgħix f'Sant'Angelo fil-Birgu. Huwa spjega magħna li fl-Ordni ta' San Ġwan hemm 6 Gran Priorat li 3 minnhom jinsabu fl-Italja u 3 l-oħra fl-Ingilterra, fir-Repubblika Ċeka u fl-Awstrija. F'intervista ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet spjega aktar dwar dan l-irwol amministrattiv fl-Ordni ta' San Ġwan. Gran Priorat huwa diviżjoni territorjali tal-Ordni. Biex ikollok Gran Priorat, irid ikollok ċertu numru ta' kavallieri li ħadu voti reliġjużi fl-Ordni. Fejn m'hemmx numru suffiċenti biex ikollok Gran Priorat, ikollok assoċjazzjoni lokali. Huwa spjega li f'Malta hawn assoċjazzjoni nazzjonali hekk kif m'hawnx biżżejjed persuni biex ikun iffurmat Gran Priorat. F'pajjiżna hawn madwar 90 membru tal-Ordni li jinkludi membri sekulari u anke kappillani. Dwar dan l-irwol ġdid, Fra John qal li ħajamel ħiltu biex ikompli isaħħaħ il-Priorat ta' Ruma. Ovvjament dak li hu tajjeb, jew naħseb li hu tajjeb, mhux biss inkomplih, imma nsaħħu. Dak li ma naqbilx miegħu nipprova nsib mod illi nimxu l-qudiem skont il-fema tiegħi u skont il-kapitlu tiegħi taħt it-tmexxija tiegħi. Fl-intervista ma' News, Fra John spjega kif il-Gran Priorat ta' Ruma jorganizza diversi affarijiet. Waqt il-pandemija organizza soup kitchen biex jgħin lil dawk li ma kellhomx jieklu. F'Settembru l-Ordni ta' Malta se torganizza pellegrinaġġ f'Assisi. Tkellimna wkoll mal-kavallir Malti dwar ir-riforma li għaddejja bħalissa fl-Ordni ta' Malta fil-Karta Kostituzzjonali. Wara li tkun lesta din ir-riforma, l-Ordni se tagħżel Gran Mastru ġdid, hekk kif din bħalissa tinsab bla Gran Mastru. Nispera li sal-aħħar ta' sena nispiċċaw din riforma fuq il-Karta u l-Kodiċi u nistgħu naħtru Gran Mastru ġdid u narġgħu inkomplu kif konna qabel.